Il-Gvern Laburista qed jgħid li huwa favur l-ambjent, madankollu waqt li kien qiegħed jippreżenta l-budget preċiżament fl-istess ħin disgors siġar f'Ħattart spiċċaw imqaċċta biex issir is-Central Link. Fil-fatt, il-ġurnata tal-budget tibqa' titfakkar bħala dik il-ġurnata li fiha nqerdu għal kollu s-siġar antiki li kienu jsebħu t-triq ewlenija li minn Ħattart twassal lejn ir-Rabat. Dan ħoloq rabja kbira mhux biss fost residenti tal-lokal, iżda anki persuni oħra li ta' sekwit jużaw din ir-rotta. U quddiem dan l-isfreġġju ambjentali, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn qed jibqa' jgħid li l-budget huwa favur l-ambjent. Ma fuq kollox dan huwa budget li huwa favur l-ambjent. Il-qerda tas-siġar f'Ħattart bidlet għal kollox l-estetika mill-isbaħ ta' din it-triq. Il-verità hi li fil-budget il-Gvern isu iddejjaq jikteb il-kelma siġar, tantu hekk li għamel referenza darba waħda biss għal kelma siġar. Ma fuq kollox dan huwa budget li huwa favur l-ambjent. Minkejja l-imħabba li l-Gvern jgħid li għandu lejn l-ambjent, sfortunatament bqajna naraw il-marki tas-seba mas-siġar u li l-kol qed jistennew li jitqaċtu u li l-poplu Malti u Għawċi se jdum jistenna is-snin biex ikollu oħrajn bħalhom.